Immigranti illegali. Semmejta xi dartejn oħra tal-immigranti illegali. U kull darba nkun irrid niċċara għax nirċievi informazzjoni ġdida. L-ewwel nett, wieħed mill-aħħar surveys, 80% tal-Maltin huma nkwetati fuq l-immigranti illegali. Mhumiex inkwetati fuq l-ekonomija, x-l-ekonomija sejra mhux ħażin. Imma fuq l-immigranti illegali inkwetati. Iva inkwetati. Sar studju dal-aħħar darba f'Malta issa. Darba f'Malta. Minn 80,000 ma nafux eżatt il-numru ta' kemm hawn nies illi m'għandhomx passaporti fuqhom, eċetera, illi ma daħlux f'Malta ħanajdu hekk. Bil-mod normali, bl-arjoplan, bil-vapur, tippreżenta l-ID card tiegħek tippreżenta. Hawn Malta nikkalkulaw stima ta' xi 80,000 ruħ li qegħdin hawn Malta. Minn daw kollha l-istudju juru f'Malta issa mhux bħalma tilkom dik nhar fl-Italja, fil-Greċja u f'Malta. 3,000 biss jista' jkollhom status ta' rifuġjat. 3,000 biss. Allura jekk xi ħadd bħali jgħid dawk li ma ħaqhomx ikollhom status ta' rifuġjat. Ma m'għandhomx trid joqgħdu Malta. Mhux qed ngħid jiena għax hawn nies illi ġew mill-Ewropa u għandhom dritt jgħixu hawn. Hawn nies anke mill-Filippini illi qegħdin jgħinu fl-isptarijiet jew fid-djar tax-xugħ u ġew metodi normali. Mhux għal dawk qed ngħid. Għal dawk in-nies illi ġew Malta bil-moħħbi jew remew il-passaport. Dawk huma qatt se jirċievu l-istatus ta' rifuġjat. Qegħdin jaħdmu, ħafna minnhom, qegħdin jiġu esploitati, slave labor. Jitħallsu bit-3 euros 80 fis-sija. M'hemmx kodba, ħadd ma jħallas taxxa, u qegħdin jieħdu, qegħdin ibaxxu il-livell ta' paga tal-Maltin. Għax il-Maltin ma jistax jaħdmu bit-380 euros. U naħseb illi tajjeb kulħadd jieqaf u jaħseb. Nżidilkom iktar informazzjoni kif nirċivija. Grazzi. 3,000 biss.